Hello, Kathleen mill-1400 ma' min qed nitkellem. Jekk qed tħoss li inti fil-periklu ċempel 112 għal parir ta' tabib mill-linja ta' telemediċina 21231. Jekk m'intix ċert ċempel 1400. Il-1400 ilu miftuħ għal pubbliku 24 sija kuljum 5 ġimgħat. Ma' TVM News l-ispeċjalista fil-mediċina tal-emerġenza, Dr. Luke Zammit, innota żieda qawwija fin-nies li rikorrew għal dan is-servizz tas-saħħa fl-aħħar ġimgħat. Stqar li t-telefonati lil call center tal-1400 fl-Isptar Mater Dei triplikaw. F'5 ġimgħat daħlu kważi 1600 telefonata. Il-112 huwa servizz fejn tiċċempel l-ambulanza u dak huwa servizz li jingħata l-każijiet illi huma gravi, ġifieri biex inġib ftit eżempji, jekk qed nitkellmu fuq xi ħadd li jħossu qed jifga, qed jaqta' nifsu u ġieħ kbir qawwi li ġie minn imkien, xi ħadd li qed iħossu ġieħ f'sidru, sintomi ta' apoplesija. Jekk mill-banda l-oħra għandek xi ftit sintomi forsi l hemmhekk daqsxejn ta' żmien ftit jiem, illi m'intix ċert eżattament x'qed tħoss jew jekk għandek tiġi l-emerġenza, hemmhekk fejn tista' tuża n-numru 1400 biex min-naħa tal-call center in-nurses professjonisti tagħna jkunu jistgħu jiggwidawk u ituk parir fejn l-aħjar tinqedek. Dr. Zammit spjega li kważi 25% tat-telefonati ingħataw l-għażla biex jinqdew fil-privat għal spejjeż tal-gvern. Is-servizz għalissa hu miftuħ għal persuni ta' bejn is-16 u 69 sena. Meta qed nitkellmu fuq mart li affettwa nies żgħar ħafna jew kellha nies iktar anzjani, minnhom infushom il-kondizzjoni tagħhom jaf tkun waħda iktar komplessa. U aħna nixtiequ illi s-servizz tal-1400 jgħin l-emerġenza billi każijiet inqas komplessi jintbagħtu f'postijiet li possibilment mhuwiex Mater Dei. Dr. Zammit saħaq li t-telefonati lil 1400 għandhom isiru minn min ikun qed iħoss is-sintomi, jistgħu iċemplu f'isem il-pazjent biss it-tobba tal-familja.